Għat 8 sena konsekuttiva jirritorna il-Valletta Baroque Festival, 31 kunċert madwar 17 post differenti f'Malta. Il-festival li se jsir bejn l-10 u l-25 ta' Jannar li ġej se jinkludi fih diversi artisti kbar kemm lokali kif ukoll internazzjonali. Huma se jkunu qed joffru mużika minn Monteverdi sabaħ u ħafna aktar. Tkellimna mad-direttur artistiku tat-Teatru Manuel Kenneth Zammit Tabone, illi spjegana x'se jkun qed jistenna l-pubbliku li se jattendi għal dan il-festival fis-sfond ta' patrimonju arkitetoniku Malti mill-isbaħ. Hemm pubbliku li wara 8 snin nisponi għandhom very high expectations. Nispera li kif tajt il-kunċerti li hemm 31 fuq medda ta' ġematej jkun varjat, mżewwaq sew u kif tajt juri il-żbuħija mhux biss tal-mużika barokka, imma żbuħija tal-knejjes u l-palazzi u t-teatru ta' Malta. Dan il-festival ta' mużika barokka se jkun qed joffri xi ħaġa għal kulħadd, u għal dawn l-aħħar xhur kienet għaddejja ħidma intensiva biex ikun possibbli li f'pajjiżna ikun hawn diversi artisti kbar internazzjonali. Fuq medda ta' ġimagħtej dan il-festival se jkun ta' attrazzjoni turistika mill-aqwa għal dawk it-turisti li se jkunu f'pajjiżna, kif ukoll attrazzjoni għal Maltin li se jattendu.